Din jistaqsi, kunna taġima fid disan ta' fuq 1 Qabel kull elezzjoni, il-Partit Nazjonalista jivvinta ma xiex jaqbad biex jiprova jitfa fdubju il-proċess elettorali. Taħt Simon li kienu jajdu li dokumenta l-vot għed titħassar l-linka. U l-lum b'dewi fitxu skuza oħra. L-lum ti pretendu li persuni li kwalifikaw għal-housing soċjali ma jibdewx il-proċess biex jimxu l-indjarom. Għal dan il-Partit Laburista fis istqarrija li nota kif dan juri kam il-Partit Nazjonalista reġalura t-tattiċi l-antiki u għata sew partit li ma jimbedilx. Dan juri li l-istess klikka da t għal li jintużaw l-istess tattiċi fl l-Partit Laburista nota kif huwa minnu li l-Partit Nazjonalista kien dejjem kontra l-proġett tal-Housing Soċjali. Iżda juri u koll il-livell ta' preġudizzju li bat minnu l istess partit meta jassumi li min jikwalifika l-Housing Soċjali ma jistax ikun votant tal-Partit Nazjonalista. Illum ċar li l-Partit Nazzjonalista kien kontra l-proġett tal-Housing Soċjali għax huwa klassist għal il-Partit Laburista li kompla nota kif dan mwix l-uniku proġett ta' Housing Soċjali fl-ħarġur e kif imwiet.